Nicolette Girshi ta' 48 sena nqatlet b'daqqiet ta' sikkina fl-appartament tagħha fil-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn. Kien Edward William Johnston ta' 50 sena mill-Irlanda, eks sieħeb tagħha li ammetta mal-pulizija li qatel persuna f'Birkirkara. Kollox beda b'telefonata lil pulizija f'nofs il-lejl neqsin 10 mill-lukanda ewlenija f'San Ġiljan fejn Johnston daħal barma jgħeddet lill-impjegati ma li waslu l-membri tal-RAIU fuq il-bajja lejn fejn kien ġera u qabeż fil-baħar u poġġa l-arma tan-nar ma' rasu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet matul il-jum, il-kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà spjega kif saru tentattivi mill-Pulizija li damu kważi 3 sigħat għaddejjin. Ir-raġel iżda baqa' bl-arma appuntata ma' rasu kien propju hawn li Johnston ammetta li qatel persuna f'Birkirkara. Wara li l-Pulizija stabbilixxiet l-indirizz marret fuq il-post wara li ħadd ma fetaħ żgassat il-bib. Hawnhekk sabu mara bla ħajja wiċċa l fuq. Lura f'San Ġiljan il-Pulizija baqgħet tipprova tikkonvinċi lil Johnston sabiex joħroġ mill-baħar. Meta għamel dan wara 3 sigħat huwa neħħa l-arma minn rasu. Minkejja li l-Pulizija baqgħu jippruvaw jinnegozjaw miegħu malli ta' assalt bl-arma appuntata lejn membru tal-RAIU huma kienu kostretti jisparaw. Johnston miet ftit tal-ħin wara fl-isptar Mater Dei. It-tnejn filgħodu triq Maestro Giuseppe Busuttil f'Birkirkara għamet maħsuda hekk kif minn kmieni deru uffiċjali tal-Pulizija u dawk tal-Forensika jaslu fuq il-post u jitilgħu fit-tielet sular tal-blokka appartamenti fejn kienet tinsab il-vittma bla ħajja. Min kmieni filgħodu wkoll il-Maġistrat Filip Gallia Farrugia żar ix-xena tad-delitt u anke f'San Ġiljan filwaqt li ħatar diversi esperti biex jgħinuh. Kienu mumenti taqsim il-qalb u ta' emozzjoni kif bdew jaslu l-qraba tal-vittma imsabrin mill-Pulizija u mill-uffiċjali wkoll tal-Forensika aktar tard imbagħad hawnhekk waslu l-uffiċjali tas-CPD kif ukoll il-ħers. Minn hemmhekk id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili beda operazzjoni biex jitniżżel il-ġisem mejjed tal-vittma. L-operazzjoni kienet waħda delikata sakemm imkebba Nicolette tniżlet mill-gallerija u ddaħlet fil-ħers biex tittieħed fil-kamra mortwarja. Preżenti kien hemm qraba uffiċjali tal-Pulizija u anke ġirien. Mal-jum kienu diversi l-messaġġi ta' soba li nkitbu dan fil-waqt il-fera tal-bank fir-Rabat fejn kienet taħdem il-vittma għala matul il-jum b'rispett lejn Nicolette Girshi.